Fidejja għandi it-tlet envelopes, ma nafx il-min minnkom sa nibda. Ħanduru kan nixħdew xixin, tagħti l-envelope tat-tielet post, niftħu flimkien Andrea. Jiena nifsu. U mela, dan niftħu int. Nersqu iktar lejn in-nofs. Nafxat nagħmel. Zob, Mela. Billi ma nibda. Ok. Kompozitur, Rea Jus, autur Filip Bella, kantanta Ira Losko bid-diska Hawn Jien Jekk Tridni. Prosit il-dan it-tim. Ira Losko, Rea Jus, Filip Bella, il-kanzunetta Hawn Jien Jekk Tridni. Rea Jus u għal-personi kita fil-lirika u iċ l-żgur muġrit Filip Bella il-kompositur. Naddu mill-ewwel għal min tiġi fit-tieni post. Mela, itina ftit l-envelope. Tiftaħ inti issa. Sa niftwi. Da s-siġillata, u Kolla siġillati. Zomna għal-mikrofon. Fil-mod, ma biex tqatta l-karta. Għada skiħa, Mint kurjuż. Mela. Il-kompozitur Xen Bella, l-autur Paul Ellul, bil-kanzunetta Mawx Bħalek, il-kantanti sinjuri Eleanor Kassar u Glenn Bella. Dawn huma il-kantanti li ġew fil-post. Applausi ħor, signori. Ejja la bandra, issa wasalna għal kanzunetta li ġiet specifikata fl-ewwel post. Però qabel ngħidu ftit lis-Sur Charles Stroud, għalissa lis-Sur Charles Stroud biex jitla' magħna. Fejn mar? Mr. Stroud. U l-kanzunetta li ġiet. Mr. Stroud. Emmu, signori, applawsa għal Sur Charles Stroud. Nistidnu ukoll fuq il-palk biex jintroduċi biex jgħidilna l-ewwel post insomma. Għandna magħna xejli? Il-Joe Saliba, segretarju tal-Partit Nazzjonalista. Jitla fuq il-palk? Mela, wasalna biex niftħu ovvjament l-envelope tal-ewwel post. Ġi. Stenna. Anke għandi r-roda, tox ninkwida, ta' mux. Mela. Tismarru għal telespettaturi l-ewwel jew x'taħseb? Isfaħ l-envelope isma' minni. Stenna. Ija ġoni! Nivennek. Mela. Kompozitur. Mark Spiteri Lucas, autur Paul Ellul,
l-awtur Paul Mella. Paul Ellul. Ira, naħseb illi xira illi inti zejjint il-palk il-lejla bil-vuċi tiegħek u naħseb li xira illi hawnhekk għandek anke ħafna fans tgħidilhom kemmtejn. Nirringrazzakom ħafna, ma stennejtix ngħidlek il-veru. Grazzi ħafna. Grazzi. U naħseb xira wkoll li nagħtu wkoll applaws mhux biss lil Rosco imma anki lill-awtur is-sur Paul Ellul u anki l-kompożitur Mart Spiteri Lucas. Nistidnu l-Segretarju Ġenerali xtieq jgħid kemmtejn? Ma tantx nifhem bil-kanzunetti, għadam ġifieri ma tantx għandi xi ngħid illi nawgura li rebbieħa u nittama li ħarġgħu nisimgħu kanzunetta. Okej, mela. Flok tisimgħu li aħjar tisimgħu l-kanzunetta rebbieħa. Li hija il-kanzetta numru 5 fejn staħbejt li Ira Rosco. fil-kampanja tasek labna bil-ballun għalix kellek tistabili għalix dan xikun u dimdini tera sikta kullat baqa minar klim smajna bis l-fita għalna xinu bidu xinu tmin fejn stabili
ħafna. Lejli tajba, grazzi. Lil-Ira Losko. Brava, vuċi sabiħa. Anki għanda karattru simpatiku ħafna. Aħna wasalna propju għatmin ta' din il-serata. Xannu ringrazzjaw lil kulħadd tal darbohra, ħadd ixir ħafna nippreżenta miegħek, Andrea. Ringrazzjak, erġajna bdejnu, konna ħafna ma ntaqgħu. Mbagħad intqajna għal dal-kunċert. U naħseb qed imporla wis erġajna. Kabbarna il-bibrieħ. Daqshekk issa. Naser, imma nirringrazzjaw lilkom l-udjenza, kontu l-udjenza verament tal-ġen, ħadna pjaċir ħafna magħkom. U anki lill-telespettaturi ta' Net Television. Grazzi lira Losko, grazzi lil kulħadd, aħna nintaqgħu għada u saħħa.